ta' nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kollha sa anka lil pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kollu nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Sperillu u l-gazzetta ħamrija. Ranċu jiltaqa' ma' Sperillu. Ranċu l-Granċ daħal fl-ewwel skola li sab biex ifittex il xi ħadd li jkun kapaċi ixerret it-tagħlim tal-qari u tal-kitba. Jekk insib lil xi ħadd li diġà qiegħed fl-ambjent tat-tagħlim, ikun aktar faċli li nikkonvinċih jieħu dan il-proġett f'idejh. Qal bejnu bejn ruħu. Ranċu daħal inkiss fl-iskola u sab ruħu f'bitħa mimlija siġar u pjanti tassew sbieħ. F'daqqa waħda sema ħafna storbju u ra ħafna tfal ħerġin fil-bitħa. Min qabad jiekol, min qabad jilgħab bil-ballun, min beda jiġri ma' sħabu u mun nintefa' frokla jitkellem ma' sħabu. Ranċu staħba sewġu l-ħaxix għax ma rridx li l-bnedmin jarawh. Min seta' jobsor li jara Granċ fi skola. Waqt li Ranċu kien qiegħed jistenna li tfal jitlu lura fil-klassijiet biex ikun jista' jkompli t-tfittxija tiegħu fil-kwiet, lemaħ Bebbuxu għaddej fuq is-simenta, resaq lejn il-ħamrija. Dan il-Bebbuxu kien kemm xejn differenti minn dak li kien jara fil-kotba li kien jaqra. Il-qoxra tiegħu kienet tawwalija u ġejja għall-ponta. Ranċu stenna li dan il-Bebbuxu jasal ħdeħ. Sakemm dan resaq leħ, it-tfal kienu laħqu daħlu lura fil-klassijiet. Malli l-Bebbuxu ra lil Ranċu inħasad u daħal ġo qoxortu. Ranċu qallu: "Tibżax minni, xtaqt biss insir nafek, nixtieq nagħmel ħabib ġdid." Ranċu ma qallux mill-ewwel dak li kellu f'moħħu għax ma rridx iħawdu aktar milli der li kien. "Int taf titkellem bil-lingwa tagħna?" staqsa Sperillu mibluħ. "Għandek raġun tħossok konfuż, imma hija storja ftit twila. Kont beħsiebni ngħidilek malli nsiru nafu aktar il xulxin, imma jekk trid ngħidlek kollox issa", qallu Ranċu b'entużjażmu. Sperillu, ta' Bebbuxu kurjuż li kien, fetaħ widneħ beraħ sabiex jisma' dak li beda jgħidlu Ranċu. Wara li Ranċu rrakkuntalu l-esperjenzi tiegħu fid-dinja tal-baħar, kompla jgħidlu: "Allura qed infittex il xi ħadd sabiex ikompli dan il-proġett tiegħi fuq l-art. Jekk nibda mill-kreaturi żgħar, it-tagħlim ikompli jinxteret aktar mal-kbar. Jekk trid nibda nagħlmek taqra u tikteb. Imbagħad inti tgħallem lill-kreaturi l-oħra. X'taħseb?" Sperillu ħaseb ftit u rrifletta ftit qabel ma taħ risposta. Dejjem xtaq li jagħmel xi ħaġa differenti u din kienet opportunità mhux ta' min jitlefa, speċjalment meta sema li jekk ir-reġina tan-natura jkollha pjaċir bih, tagħtih l-għajnuna kollha li kellu bżonn.